Fl-ħara ċar snin, nefqa assoċjali tal-gvern zdiedat fil 55 Dan tabbar me ministru għal-Politika Soċjali u Drittijiet tat Tfal, Michael Falzon, u mis segretarju Permanenti tal-Ministeru, Mark Musu. f tal-ħbarijiet saret analizi tal-istatistika -tal publikata mill uffiċċju Nazjonali tal-Istatistika li konfermat li n-nef assoċjali s-sena li għaddit zdiedat b-81 miljon euro fuq is sena ta' qabel din iż zida kienet l-aktar waħda għolja għatti reġistrata minn sena l-ohra. Il-segretarju permanenti Musus spiega li matul 2022 il-nefqa globali fuq so il benefici soċjali laħqet il-biljun u zewċ miljon euro. Din il-nefqa kienet maqsuma f-madwar 966 miljon euro f-pensjoniet u benefici kontributorji U 242 miljon euro f-beneficji mux kontributorji. Dan l-amont huwa 426 miljon euro ola minn dak li kien intafa 10 snin qabel, zidata 54.5%. Ġispegat li fattura u tkabbir is s-sena l oħra kien iż zidiet li nataw u t-tip li sar bit ta' pakket b-saħtu ta' mizuri fil-budget tal-2022. Dawn kienu jinkludu żieda ta' 5 euro fil-ġema fil-pensionijiet, l-introduzzjoni ta' ġustament graduali fil-pensioni tal Romol u t-nedija ta' tibdil fil-mekanizmu tal-kumpens għalloli tal-ħajja biex eventualment jibda jitħallas bl-istess rata sħiħa l-pensionanti kolla. Komplew jżidu kol il pensjonijiet anke permetz ta' mizura ġdida li biha ġew rikonoxxuti kontribuzzjonijiet imħalsin qabel l ta' ta' 19 sena. Bek madwar 2000 persuna, ħafna minnom nisa, bdew għawdu minn pensioni. B'kollox il-nefqa fuq il-pensjonijiet tal-irtirar u tar-romol flimkien mal-bonus kontributorju telet bi kważi 55 miljun euro. It-tieni miżura li ħallit impatt fuq fuq nefqa kienet dik li wesset il-faxex ta' tħul floti tal-inwork benefit sabiex aktar ġenituri li jaħdmu u bitfal taħt 23 sena ikunu jistaw gawdu u wkoll minn dan il-benefiċċju. Fil-fatt, bis-saħħa ta' dan it-tibdil, madwar 9.000 familja b'14.000 tifel u tifla seru li għal dan il-benefiċċju. Dawn il-familji tħalsu minnajri l-ħtieġa li jitfaw applikazzjoni għalix intazlu skonti tħul taħħom kif reġistrat ma l-uffiċju tal-Kummissarju ta' Tasċi. Meta għate għabbel l nefqa fuq il-pensjonijiet u l benefiċċji soċjali fl-2022, ma dak li kinsar 10 snin qabel isib għabza kbira tal-fuq minn 426 miljon euro. Il-nefqa fuq il-pensjonijiet u l-benefiċi kontributorji żiedet bi kważi 363 miljun euro, jew 61.4%, waqt li dik fuq il-benefiċi non kontributorji żiedet bi kważi 65 miljun euro, jew inkella b'36.5%.